Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Valio, All Italia, Strand Palace Agency Limited, Hanini, Santa Maria, Tipjak, Shaw, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Tembi by Greg and Elul. Luna l-programm ieħor What's Cooking with Manuel għal tliet riċetti oħra. Nisper li kulħadd jinsab tajb jien lesta għalikom bl-ingredjenti kollha lesti għal tliet riċetti tal-lum. Illum se nkunu qegħdin nużaw dawn l-ingredjenti. Għandna riċetta gluten-free, ħanużaw il-gluten-free gnocchi bit-salsa ta' tadam frisk, għandna l-mozzarella, il-ġobon, il-ħaba. L-ewwel riċetta. Mbagħad għandna iż-zucchini. U bis-zucchini se nagħmlu l-fries bil-crust u san servihom ukoll bil-guacamole u t-salsa. Is-salsa jew it-salsa, waħda minnhom insomma. Ukoll għandna riċetta ħafifa baked peaches. Ħammuru ġol kċina hawnhekk. Ejjew. Mela jien hawnhekk għandi l-gnocchi ħanitfaħħom hawnhekk. Infatti ħanibda l-ewwel riċetta li hija gnocchi. Ħanixel il-ħobba hawnhekk u ħanibda nsajru ftit tehm. Ftit żejt ta' żebbuġa ġol kazzola. Għandi żewġ sinnit tehm imqatta. Nisa waqt dal-programm kolmu qasir jien għandi xi 18-il minuta ħin ta' tissir. Mhux se toqgħodu tarawni naħli l-ħin inqatta xi sinna tehm jew xi basla. Le. Il-ħin irid intihulkom biex insajjar. Mela hawnhekk għandna u ftit oregano, il-bażi ta' salsa ħamra. Issa min qed jarana u rridu il-riċetti tinsewx għafsu like fuq il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel. Okay? Dik li ktar ħaġa importanti. Hemmhekk issegwu dak kollu qed isir waqt il-programm, ir-riċetti, regali, televoting questions, etc. Ukoll l-ittratti tar-riċetti bil-link taħt li tieħdok għall-website tagħna aceline.media. Okay? Importanti, mela dik is-sinniet tehm ma nġibuhomx kannella imma li jieħdu dik in-naqra ta' kulur. Okay? Ħanorikom. Riħat fuq immens palissa hawnhekk, okay? Ma trix tagħmilhom kannella, ċas dik in-naqra. U tibda xhom il-riħa tat-tehm. Issa ħanitfgħu hawnhekk. Għandna marfa konserva u ħansajru ftit hawnhekk. Importanti li l-konserva insajru ftit għal dik in-nofs minuta jew minuta. Tajjeb. Ħanżidu tadam frisk, hawnhekk għandna tadam frisk, għandi qisu naqri inqas minn kaxxa minn dawk iż-żgħar cherry tomatoes imqattajn, dan nista' nolilu. U ġassantuhom minuta ħin ta' tisir fadalli minuta sur direttur. Għandi minuta għaluli iva. Mela ħanibdew żejt, tehm u oregano. Kif tgħidu inti? Oregano, insomma. Insajruhom għal-minuta. Importanti li t-tehm ma nġibux iswed jew kanilla skur. Tfajna dik il-marfa konserva, okay? Sajjarniha ftit xi nofs minuta, u mbagħad żidna dak it-tadam frisk. Jien hawnhekk għandi nofsijiet ta' cherry tomatoes, tistgħu tużaw tadam ċat, tadam ovali, li tridu inkom. Hekk se tużaw it-tadam ċat jew it-tont normali. Il-qoxra biss, tużawx dik il-biċċa tan-nofs, ma toġobnix is-seeds, iż-żerja u dawk l-affarijiet. Kien fadali sur direttur. Ok, mela, ħanżidu il-polpa passata. Ok, ħanżidu wkoll ftit ilma u sanħallu għassir bil-mod. Ħankompli. Jien hawnhekk għandi t-salsa lesta li se nagħmlu hekk, ħanżidula ftit krema, cooking cream. Tistgħu tħalluha ħamra jew inkella kif qed nagħmel jien titfollow dik in-naqra krema u tiġik iktar roża bħala kulur. Ok, issa
Ħanifaw ftit bżar u milk. U ħabaq frisk. Hawnhekk għandi l-ħabaq. Nqattaw ftit ħabaq minn hawn. Il-ħabaq ma nħobbx nitfgħu fil-bidunet waqt il-ħin tat-tisjir. It's a soft herb u nagħmluha l-ħsara. Mela hekk kara biss. U hawnhekk għandna dik it-salsa. Issa, hawnhekk għandi żewġ pakketti gluten-free gnocchi, dawn ħanużawhom illum, din riċetti hija gluten-free. Mela dawn sejrin hawnhekk ġo d-dish. Okay? Inferraw din it-salsa fuqhom. Din hija r-riċetta li vera nħobb nagħmel id-dar. Waħda minn dawk ir-riċetti li inħobbuha ħafna hija faċli ħafna biex nippreparawha. U letteralment f'20 minuta din nofsija tkun lesta bħala riċetta. Qed tara? Mela żewġ pakketti gnocchi isservi għal 4 persuni bħala riċetta. Issa, kull ma se nagħmel ħanżid ftit ġobon maħkuk imma qabel ftit mozzarella. Ħanamlu l-mozzarella. Il-mozzarella ħanaqbduha u nqattawha biċċiet u ndefsuha l-emmulaw. Mozzarella di bufala. Nimsaħ idejja. U ftit ġobon maħkuk. U l-estalġu l-forn. Delicious. Dik il-mozzarella tinħal u verament tiġi tajba. Mela ħanex se nagħmel. Infakkarkom li għandna il-website aceline.media, hemmhekk issibu ir-riċetti kollha tal-programm. Tinsewx ukoll il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel, hemmhekk issibu l-tratti, l-kompetizzjonijiet u l-links għar-riċetti. Ħanamlu ġol forni nipprepara dik ir-riċetta li jmiss il-fries ta' zucchini jibqgħu hemm. Mela jiena hawnhekk bdejt nipprepara ż-zucchini għar-riċetta li jmiss. Mela ħanamlu dawk iż-zucchini fries with a cheesy crust u għandna ftit salsa kif ukoll guacamole. Mela jiena hawnhekk bdejt nagħmel dawn il-fries, iċ-chips ta' zucchini, okay? Issa, kull met nagħmel batti zucchini samta minn nofs u ħanaqsamma minn nofs u minn nofs, so 4 strixxi u mbagħad minn nofs mela ara hekk. Fin-nofs, fin-nofs, fin-nofs u mbagħad fin-nofs għat-tul. Okay? Very, very simple. L-aħħar biċċa. Issa, ħanerġgħu nagħmlu l-panura. Fid-darba għandna tqiq, ħanżidu l-bżar u l-melħ. Importanti li tqiq dejjem nis-seasonjaw nitfgħu l-bżar u l-melħ, importanti ħafna. Issa, għandna l-breadcrumbs. Għandna ftit panko breadcrumbs hawnhekk u breadcrumbs iktar fini. Tursin. U darba ħanżidu dan il-ġobon. Għandna il-pecorin għalikom. Ħaniftuħ sew. Dan huwa ġobon lokali, okay? Il-pecorin. Dan se nagħmlu dak iċ-cheesy crust. Kemm oġbukom ir-ravjul, ir-ravjul moqli, kemm lajna kummenti sbieħ fuqhom dawk, ħadd pjaċir. Issa, għal min m'għandunax il-programm tal-lum huwa veġetarjan. Mela għandna dawk il-gluten-free gnocchi fil-forn. Għandna dawn huma veġetarjani u l-aħħar riċetta hija l-grilled peaches li hija wkoll veġetarjana. Issa kull ma se nagħmlu inħawdu dan flimkien. Nkissru ftit bajt hawnhekk. U nagħmel oħra.
il-proċess li għamilna l-aħħar darba mar-ravjul, ħabtu l-bajt flimkien. Issa sa nagħmlu hekk ara. Iż-zucchini imur ġo tqiegħ. Minn ġo tqiegħ għal-bajt. Hemmhekk għandi iż-żejt fuq in-nar. Għandna bżonn platt minn hawn. U minn hawnhekk minn ġo l-bajt immorru ġo t-taħlita tal-breadcrumbs. Breadcrumbs u ġobon fil-verità. Okay. Dawk huma iż-zucchini fries. Issa jekk tridu tistgħu tagħmlu double crust, vurdiri terġgħu tgħadduhom minn ġo l-bajt u ġo t-taħlita. Jien mhux se nagħmel hekk, m'għandix għalfejn. Mela nerġa' nkomplu. Issa li se nagħmel għandi ftit salsa lesta. Tistgħu tixtruhom ġo l-vażetti jekk tridu lesti mis-section tal-Messikani jkunu naqra spicy tomato sauce with garlic u onions u basal. U ħanagħmel ftit guacamole ukoll illum. Issa għal min m'għamilx il-guacamole hawnhekk għandi avocado. Okay. Kull ma nagħmlu noħorġu il-flesh tal-avocado, nafġuh b'naqra tewm, naqra żejt ta' żebbuġa, lime juice ukoll naqra tewm. U dak se nservuh ukoll bħala dip fil-ġemp. Dawn huma zucchini fries. Jien ħanagħmel dawn u mbagħad immur naqli. Naħseb iż-żejt huwa lest hemmhekk. Mela. Dawn hawn. Mela nerġa' nfakkarkom fil-website aceline.media hemmhekk issibu dak kollu bħala riċetti tal-programm tagħna. Tinsewx ukoll il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel. Importanti with Manuel. Għax hekk tibtek What's Cooking biss, jieħdok xi pajjiż ieħor. Hekk tridu r-riċetti tiegħi. With Manuel hu. Mela, x'taħsbu? Mela, malaj, ħanilek se nagħmlu. Għandi subajja qegħdin jikbruli bis-sekonda. Ara. Dawk hekk. Ġo żejt u naqluhom verament malaj. Iftakru, iż-zucchini tista' tiekluh nej. Kull ma rridu nagħmlu nagħtu l-kulur. Ara xi ġmiel. Nice. Ħankompli naqlihom dawn. Dawn hawnhekk lesti il-fries ta' zucchini. U ħanibdew l-aħħar riċetta il-baked peaches, il-ħawħ ġo l-forn. Ħanitfu hawnhekk. Nieħdu żewġ ħawħiet minn hawn. Mela, din hija riċetta verament sempliċi. Waħda minn dawk ir-riċetti qed tkun id-dar u għandek ftit ħawħ, l-ingredjenti l-oħrajn se jkollok fil-kċina żgur. Baked peaches. Kull ma se nagħmlu il-ħawħ naqlaw l-qadma. Bħalissa ħawħ vera tajjeb. Issa, taħlita hawnhekk ta' chopped walnuts, cinnamon, kannella u brown sugar, zokkor ismar. Tajjeb. Issa, faċli ħafna di riċetta, se tgħiduli għalfejn ma tlix qabel mal-mida skemmi tajbu u faċli. Issa naqbdu t-tray, inħaltu di taħlita flimkien, ara kemm faċli. Issa sservuha jew b'naqra mascarpone
jew inkella naqra ġelat tal-vanilla. Mhijiex lesta da, trid tidħol ġol forn. Mela. 1, 2, 3, 4. L-aħħar ftit. Ma nħallux il-kannella u t-sokkor hemmhekk. Go. Naqra għasel. U dawn sejrin ġol forn. Skont kemm huma rotop jew ibsin, dejjem għandhom bżonn 5 minuti. Jista' jkun ikollhom bżonn dik in-naqra iktar ukoll. Esta, ġol forn, ċejdu taraw il-gnocchi? Fadlinna ħin sur direttur. Fadlinna da, mela ħa nagħmlu hekk ara. Wow. Ħanitfa' dawn ġol forn, ta' mbagħad norikom il-gnocchi. U ipprovaw li meta ddaħħal kollox ġol forn ma tkunx ġaħan pali u twaqqa kollox minn fuqhom ukoll, all right? Għajjien Aaron. Ara x'għandna. Mela. Gnocchi for 4, please. Lallu. Wow. Għawkom għal-esti. Tara xuċetti dajbin namlulkom. Izma, kuna tafu kif tamlu l-guacamole, fadlina minuta, melara, malaj. Issa, naqbdu din, l-avocado. Jista' jkun li m'għandix biżejjed, ma ħaniprova. U hopefully ma tkunx kannella minn ġewwa bħal tiegħi. Issa. X'tagħmel? Taqla in-nofs, tafġu bil-furketta, naqra żejt ta' żebbuġa, naqra tewm, naqra lime juice u zest u naqra chopped fresh kosbor. Għanna sejrin biex nipprepara biex nagħlaq il-programm eża ftit minuti ta' riklami u tiġu lura u taraw l-ikel kollu preparat u lesta għalikom. Ibqgħu hemm. U għonek għanna l-ktar riċetti l-esti għalikom il-lum, bdejna b'dawk iż-zucchini fries bil-pecorine coating u hemmhekk servejnihom b'naqra salsa kif ukoll guacamole. It-tieni riċetta tal-lum għandna gnocchi gluten-free, dik it-salsa kremuża ta' tadam frisk il-ħaba ftit krema. U hawnhekk l-aħħar riċetta tal-lum kellna dawk il-baked peaches il-ħawħ imsarġu l-forn, hemmhekk bil-zokkor ismar, il-ġews, kellna nasel u spiċċajna b'dak il-ġilat fil-wiċċ. Dak kollox għalikom, tinsewx il-Facebook page What's Cooking with Manuel u aceline.media għal-website tagħna. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Valio, All-Italja, Strand Palace Agency Limited, Hanini, Santa Maria, Tipjak, Shaw, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Tembi by Greg and Elul.